Tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum is-solennità ta' tluħ il-mulej fis-sema biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Nisal l-Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġini lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Ħaruf talla bil-Missier. Int li tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi drubit tad-dinja ilqa tal-btana. Int li jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel ifferħ qaddis irroddulek ħajr, għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema jmexxina bl-għeda l-qudiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem, minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema, wara li permezz tal-Ispirtu Santu ta' l-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu dirilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. F'40 jum raħ kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-Missier li fuqha għalilhom smajtu x'kont qedtilkom. Ġwanni għammed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh, Mulej, u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u iż-żmien li l-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan huma jħarsu lejh, kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ tirġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej, ir-rodu ħar lill-Alla.
Ngħidu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla. Għax il-mulej, l-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni biex tarfuh sewwa. U jdaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor bla qis tas-seta tiegħu fina li hemm minna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewwiet, il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss għaż-żmien ta' issa imma wkoll għalli ġej. Iva, qiegħed kollox taħt rijlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, il-11 dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh, inxteħtu qudiemu, għalkemm xi wħud iddubitaw. Lili ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Rajja tat-tluħ fis-sema ta' Ġesu hija propju fil-bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Ġesu wara il-mewt u l-qawmin tiegħu iltaqa' kemm il-darba
mad-disċipli tiegħu u rihom li hu ħaj u fl-aħħar meta kien se jitla' s-sema tom il-missjoni li huma jkomplu l-ħidma tiegħu sa truf l-art kollha. U għalhekk fil-bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli hemm jagħtihom din il-missjoni imbagħad jitla' s-sema. Imma xi fisser li Ġesu tela s-sema? Mhux bħal meta kultant ikollna l-idea żbaljata, mhux bħal meta xi ħadd jemigra jew isiefer fit-tul jew jisparixxi fl-ispazju. It-tluħ tal-mulej fis-sema jfisser illi Ġesu bil-ġisem glorjuż qiegħed issa fil-milja tal-ħajja ta' Alla u għalhekk mhix biss din festa tiegħu imma wkoll festa tagħna. U f'din il-festa hemm messaġġ importanti għall-ħajja tagħna. Jien nixtieq insemmi dawn it-tliet affarijiet li nara f'din il-festa li huma ta' ġid żgur għall-ħajja tagħna. L-ewwel nett, il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Ġesu tfakkarna li aħna għandna jkollna l-ħarsa tagħna il fuq. Aħna pajjiżna is-sema. Lem mexjin. U Ġesu li daħal qabilna kif edna fit-talba u nerġgħu ngħidu wkoll f'talba oħra aktar tard, daħal hemmhekk biex aħna wkoll membri tiegħu nidħlu il-qudiem fejn daħal qabilna hu. Aħna dik hi l-viżjoni tagħna, dik hi t-tama tagħna li naslu li mhix immaġinazzjoni, mhix fantażija, mhix ħolma, imma realtà. U realtà għax Kristu ħaj jurina din it-triq biex aħna naslu fejn daħal qabilna hu. U għalhekk din tgħinna ħafna fil-ħajja tagħna u turina kemm hu importanti li aħna ma nkunux meħudin fil-ħajja tagħna b'tant affarijiet żbieħ jew nkella bi problemi li jkollna, imma tant inkunu meħudin li nitilfu din il-viżjoni, nitilfu din it-tama. Jista' jiġri dan. U għalhekk il-festa tal-lum tfakkarna kemm importanti li aħna niftakru fejn aħna mexjin, il-fejn aħna mexjin, li aħna għandna din is-sejħa li naslu fis-sema pajjiżna. Dak li qal San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesin, ismajna propju fit-tieni qari, Alla idawwal l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi it-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin u x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina li hemm minna. It-tieni punt li nixtieq nagħmel f'din il-festa huwa dan li fil-waqt li aħna nħarsu l fuq Ġesu tagħna missjoni hawn. Mela nħarsa l fuq imma saqajna mal-art. Hawn hi l-missjoni tagħna kif smajna l-Ġesu jgħid fl-Evanġelju u jgħid lid-disċipli biex ikunu x-xhieda tiegħu. Aħna għandna missjoni hawnhekk. Mhijiex is-sejħa tagħna nibqgħu iċċassati lejn is-sema. Smajna fl-ewwel qari dawk iż-żewġ irġiel libsin l-abjad jgħidulhom meta Ġesu tela s-sema x'intom tagħmlu tħarsu issa lejn is-sema. Isu tibqgħux issa tiċċassaw għax Ġesu ta' kommissjoni hawn. Lilna Ġesu tagħna missjoni hawn biex ngħixuha kull fejn inkunu. Li ngħixu l-kelma tiegħu, li nwasslu l-kelma tiegħu
li naħdmu bis-serjetà għal dak li hu tassew taġid tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem, dini il-missjoni tagħna li nibnu anki soċjetà li tassew tkun tixraq lil bniedem. Il-ħarsa tagħna jien is-sema mhux biss mhijiex aljenazzjoni, imma anzi stess timbuttana hawnhekk biex aħna naħdmu tassew fil-missjoni li tagħna Ġesu għal ġid tal-bniedem. U għalhekk il-ħarsa tagħna l-fuq imma sajna mal-art biex narfu hawnhekk il-missjoni u kif għandna naqduha din il-missjoni li tagħna Ġesu. U imbagħad hemm ħaġa oħra importanti. Illi Ġesu huwa magħna viċin tagħna. Tolqotni ħafna kif f'din dawn is-siltiet li qrajna tal-Iskrittura. Ġesu qabel tela s-sema għalilhom lid-dixxipli jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. U mbagħad tela s-sema. Telaq jew baqa' magħna. Fil-fatt Ġesu kif qalu jibqa' magħna bi preżenza differenti imma qawwija u iktar profonda llum viċin tagħna. It-tluq tiegħu fis-sema mhuwiex biex issa nsemmu kelma li kulħadd juża da żmien ħabba l-pandemija, mhux xi social distancing estrem biex jinqata minn magħna. Imma anzi jgħid jibqa' magħna bl-ispirtu tiegħu. Xi ħadd kiteb u hija tajba li Ġesu illum qed jaħdem mid-dar sema. Hija tajba. Differenza waħda però minn kif nifhmu li tiegħu mhijiex working remotely, il-kelma tintuża ħafna, working remotely, ma' viċin. Ġesu qed jaħdem viċin tagħna, magħna, miexi magħna. U qed il-preżenza tiegħu li tagħtina il-qawwa, il-kuraġġ biex nimxu l-qudiem fit-triq li nissema pajjiżna, biex qatt ma naħtaw qalbna jew nitilfu din l-enerġija. Imma jkompli imexxina l-qudiem Nirringrazzjaw l-Alla f'din il-festa kbira ta' tluħ tal-mulej fis-sema, nitolbuh li aħna l-ħarsa tagħna tkun dejjem lejn is-sema, pajjiżna, li narfu naqdu l-missjoni li għandna fl-art, fis-soċjetà llum, u li nħossu tassew il-preżenza ta' Ġesu ħaj magħna ħalli jmexxina l-qudiem bil-qawwa u bl-enerġija li jagħtina hu. Tal-fidi tagħna jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien Alla minn Alla daw minn dawl Alla veru minn Alla veru imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġnu sar bniedem. Salbu ħalina pata ta' Ponzju Pilatu mitu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza
U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumu lej mal-Knisja li twassal l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li aħna f'ħajjitna dejjem niftakru li mixjin lejn is-sema pajjiżna nitolbu. Għamel li narfu ir-responsabiltajiet li inti fdajtilna f'idejna u l-missjoni li għalija ddissejħilna fid-dinja llum ħalli nkunu llum xhieda tiegħek nitolbu. Fakkarna dejjem li inti preżenti magħna takkumpanjana biex tagħtina l-kuraġġ li neħtieġu f'ħajjitna nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li huma waħedhom biex qatt ma jħossuhom abbandonati jew iżolati imma jkollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn żmien ta' ansjetà biex inti tgħinhom u tkun magħhom f'dan iż-żmien diffiċli nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn il-ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. U nitolbuk għal morda kollha, għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz biex inti tgħinhom fil-qadi tar-responsabbiltajiet tagħhom nitolbu. U restu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Omna Marija, slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Amen. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa, aħna nagħtu ġieħ il-libnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesus, sultan tal-glorja rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost l-aġeb tal-anġli tela fl-ola ta' smawiet, bħala medjatur bejn Alla u l-bniedem, li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna u r-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-għawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-ola ta' smawiet. Wasanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, ta' li d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoq li mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġem Qazzo, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu
li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliq, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Samu d-dem ta' Kristu, għasawni, għal-ħajja ta' dejjem, amen. Tarbina ta' Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Jitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, għalkemm għadna fuq dil-art intatina fidejna l-ħwejjeġ tas-sema. Għamel il-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa s-sema fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Spiritu Santu, immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.